l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-Ajt il-kbir, partikolarment il-festa ta' Kristur Xoxt, hija element ewlieni tal-kultura ta' pajjiżna. Diversi bliet f'pajjiżna jiċċelebraw din il-festa bil-purċissjoni tal-Irxoxt, il-koll bit-tradizzjonijiet tagħhom, bħalma dik tal-begigga fil-Birgu nhar Sibt il-Ajt. Illum il-ħadd jum l-Ajt il-kbir l-akbar festa tal-Knisja Kattolika, eluf ta' persuni ħonqu it-toroq tal-Kottonera sabiex ibirku l-bajtu l-figol iżda wkoll jaraw il-Kristur Xoxt li jissaqa mill-imwiet. Wan News seba' hawnhekk fil-bliet tal-Kottonera sabiex jara s-sentiment ta' dawk preżenti. Xemx tiżreġ żorna li bliet ta' Bormla u l-Birgu minn fejn joriġinaw diversi tradizzjonijiet li jmorru lura snin, akkumpanjati minn daq brijus tal-banda li jfakkar il-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu mill-imwiet. F'Bormla diversi ġirijiet u dberik tal-bajtu l-figolli ta' tfal u fil-Birgu l-ġirja magħrufa bħala tax-xjuħ. U dberik tal-Irxoxt bil-veduta tal-Baħar Pittoresk li dawar li bliet tal-Kottonera li wkoll jiġi mbierek. Fil-fatt fil-Birgu l-Vara ta' Kristur Xoxt saħansitra tieqa' fis-sellem Soru Xwejħa li tinsab f'Siġġu tar-Roti iżda li għadha taqdiet mirjieta f'kunvent fil-qalba tal-Belt minkejja il-limitazzjonijiet tagħha. Komuni bejn iż-żewġ bliet l-ammont ta' nies li ħonquhom minn tfal żgħar sa' anzjani il-koll jiċċelebraw din il-festa. Taħt ta' karti bżieża u lob tan-nar u fl-ispont ta' Briju li ma bħalu Wan News kellem ma' bosta reffija li ta' kull sena b'element ta' gburija jerfaw il-vara ta' Kristur Xoxt u saħansitra f'xi waqtiet jiġru biha. Tajjeb u jiġifieri meta toħroġ ġurnata sabiħa n-nies jikkonkorru u flimkien nieħdu pjaċir għall-ikbar festa tal-Knisja. Huwa ta' onur li narfaw dan il-vari, li xar narfa. Mument sabiħu ġifieri għal-Kottonera speċjali Bormlisi l-ikbar festa u għal-Knisja. Terfa l-Vara ta' Kristur Xoxt li tirrappreżenta l-ikbar festa għalina l-insara huwa dejjem onur u speċjalment f'lokalità bħal Birgu li l-festa jagħmluha ċertu saħħa. Tkellimna wkoll ma' bosta persuni li l-festa ta' Kristur Xoxt hija appuntament annwali fil-kalendarju tagħhom. Qasmu ħsibietom magħna wkoll diversi turisti li ġew f'pajjiżna sabiex jaraw il-kultura rikka li hu moni biha pajjiżna. It's always something new, it's always something big and it's cool, it's family time. Aħna Bormlisi nistgħu ngħidu u kull sena niġu nżuruha. M'hawnx aqwa minnu. Da, il-lak il-maħbub tagħna, kollha kemm aħna l-Bormlisi. Festa kbira li għadha maħbuba mhux minna biss, barra mit-turisti. L-Irxax tal-Birgu għalija li sbaħ wieħed għalija. Il-qawmin ta' Ġesu mill-imwietu. Hija festa tradizzjonali. Kont għadni żgħira dejjem tal-Birgu. Imbagħad kemm minna mas-Senjur dejjem ma ta' Bormla. Dejjem l-Irxax ta' Bormla nara jiena. Ma niftakarx moħħi li mort nara l-Irxax tiegħu. Konna żgħar kienu jġibuna kmieni għax kien joħroġ kmieni. Imma qed niġi kull sena jien mitu l-ġenituri.